Ġimma wara l-oħra, kull Malti Mawċi qed jara l-prezzijiet ta' prodotti bażiċi jolew. Bil-ħaddiema u l-anzjani ma jafux kif se jirnexxilhom jgħaddu sal-aħħar tax-xahar. Problema enormi li issa qed tolqot ukoll lill-istudenti u anke lill-koppji żgħażagħ. U dim dan kollu l-Ministru tal-Finanzi ma jidhirx li għandu mqar soluzzjoni waħda għajr li jitfa' ħtija fuq dak li qed jiġri barra minn xtutna. Tant li fuq il-PBS u stess qal li ftit li xejn jista' jieħu azzjoni. L-inflazzjoni x'tista' tagħmilha biex tikkumbattija. F'dan il-każ ftit li xejn. Jekk kien politiku nipprovu noqgħod indur ftit li xejn. Ftit li xejn. Dan qal waqt il-programm Popolin fuq TVM meta l-Ministru Klajt Karwana kif dibattitu mad-deputat nazzjonalista Ġirom Karwana Ċilja. Bi Klajt Karwana jikkonferma wkoll li l-Gvern mhux se jkun qed jagħmel xejn dwar id-tberbiet ta' flus li marru fost l-oħrajn għal Vitals u Stewart u anke fil-Kummissjoni tal-Films. Ma noqgħodx naħli l-ħinti f'dawn l-affarijiet. In-nies hemm barra kulħadd jekk hemm ħela tindirizzaw. In-nies hemm barra li qed isegwuna u mhix ignoranti. Waqt l-istess programm Ġirom Karwana Ċilja sqar li kieku l-Gvern Laburista ma berbax il-miljuni ta' euro l-barranin, kieku l-Maltin u l-Awċin qed jingħataw għajnuna ferm akbar ma' kull budget. Dan meta d-deal tal-isptarijiet waħdu sewwa lil poplu mal-400 miljun euro li ġew misruqa. Kieku ma kienx hemm id-berbi u l-ħela li ammontaw għal miljuni ta' euro, kieku il-flus il-miljuni kif anka qalet il-qorti tal-appell l-ogħla qorti tal-pajjiż fl-ikbar skandlu, l-ikbar frodi, l-ikbar serqa minn flus il-poplu dawn huma l-finanzi. Xogħol Ministru tal-Finanzi hu li jamministra sew li jara li l-flus tal-poplu jintużaw kif suppost. U allura fl-ikbar serqa qed nirreferi għad-deal infami, il-kollużjoni li kien hemm viżavi Vital Stewart kieku b'dawk il-miljuni konna ninvestu iktar. Chris Simmamo għal Net News.